Mela, għal-min għatmana s-sanna maħna l-Monsignor L-Arċisqof, għawnek, live, u se nitkelmu dwar il-funerali. Biex nitkelmu dwara, ħandaħlu persuna l-Chris, illi kellu funeral dan l-axħar. Għana nistawx nintaqaw miegħu, narawħ. Peppi, nsellim lek. Nsellim lek. Nsellim ukoll mod speċjali l-Arċisqof. Nsellim lek Kristjan. Tiegħu ċar xekluna li huwa ħabi personali tiegħi ukoll. Ekku. Malajr, inti kellek funeral, u xek għajdinna malajr. Ekku, sfortunatament madwar nhar it-tnejn li ġej ta' 3 ġimgħat mejta n-nanna tiegħi, kellha 95 fit-25 ta' Marċ li ġej kienet talaq 96, mietet. Il-mewt huwa dejjem kera, però meta mbagħad ma stajniex nidfnuha b'mod normali bil-quddis u hekk forsi l-weġa tikber iktar u tħoss li bħal donna pattit għal xi ħaġa li m'għamlitx, fimta? Issa l-weġa tkun ikbar, però jkolli ngħid li bħala familja aħna il-fatt li għaddej minn dil-burħti tal-coronavirus bħal donnu ma kellniex nirriflettu eżatt naħsbu fuq eżatt dil-mewt tant kemm għaddejjin minn dan Ħassejtu differenti inti? Ħassejtu differenti bħala funeral? Kelkom ċertu ġieħ, referi difna privata fil-ċimiterju tal-Mosta, familjari, l-iktar qrib ġil kappillan ta' San Ġeafar il-Klot Portelli minn hawn nirringrazzja. Żmien ta' diqa, però jiena nemmen jiena għandi fidi kbira falla kif taf inti Pep. U nemmen li aħna n-nista lajt, we are the Easter people, dal-waqt nċerebraw lajt il-kbir u nemmen li ħanirbħu l-mulejħa jgħina nirbħu fuq dadbatija li għaddejjem minnu. U anka ħna n-nanna għedha żgur f'post aħjar minna, speċjalment f'dal-moment ikolli ngħid traġiku li għaddejjem minna bħalissa, u żgur li qed tgawdi l-allu għalhekk dak huwa ta' komfort kemm għalija u kemm għall-familjari l-iktar qrib tiegħi. Nirringrazzjaw Chris Mons. Hemm nies li ovvja kif qed jgħid Chris, u tweġġa' u ma tistax tagħmel qudies, mhux hekk? Jiena naħseb weġa għall-komunità nisranija kollha. Anke għas-saċerdoti li jkunu segwew il-dawn l-anzjani u anke l-membri tal-parroċċa tagħhom, il-morda. U inti jasal il-moment fejn ikollok tagħti t-tislima nisranija tal-aħħar lil dak li jkun, lill-om, lil-nanna, lil-tzija, lil xi ħadd ta' żgħiż. U ma tistax toffrilhom il-faraġġ ta' qudiesa l-Ewkaristija, it-tislima fil-Knisja mill-komunità miġbura, aħna nafu kemm il-funerali jiġbru sens ta' solidarjetà, huwa mument qiebes ħafna għalina s-saċerdoti. Anke li inti timmaġina meta tolqot il-familja tiegħi. Jiena se jkolli wkoll nagħmel l-istess kif qed jagħmel kulħadd anke għaliex dawn id-direttivi nħarġu waqt li qed nikkooperaw kif inhu d-dover tagħna mal-awtoritajiet tas-saħħa. Jiena Peppi, kull jum fil-quddiesa li qiegħda tiġi trasmessa mill-kurja fil-5:30 ta' filgħaxija kull jum qiegħed noffri l-quddiesa għal mejtin kollha li jkunu mietu f'dawk l-aħħar sigħat u f'dawk l-aħħar ġranet għaliex ngħid dawn ma setgħux ikollhom quddiesa tal-funeral. L-isqof jien għandi d-dover noffri l-quddiesa għal ruħhom. Imbagħad kallerit il-qudiem ikonna ċans nagħmlu quddiesa u tinġabar il-komunità nitolbu għal mejtin kollha li jkunu mietu f'dik il-parroċċa. U li ma kellhomx il-funeral. U li ma kellhomx il-quddiesa tal-funeral. Il-funeral is-saċerdoti timur jakkompanjhom ġament mill-isptar saċ-ċimiterju, mbagħad iċ-ċimiterju jkun hemm l-aħħar tislima, t-talb tal-aħħar tislima, il-quddiesa jagħmilha privat għax ma jistax jagħmel mod ieħor. U anke ħdejn l-qabar issa l-awtoritajiet qalulna 5 persuni biss jistgħu jkunu preżenti għad-difna li wkoll hija għażla li hemm bżonn tittieħed imma tfisser sagrifiċċju minn kulħadd.